Sena oħra fejn l-ekonomija Maltija kisbet l-aħjar riżultati fost l-istati membri kollha fl-Unjoni Ewropea. Din kienet l-2025 u diversi fatti u ċifri konfermaw dan kollu kif se nagħmlu f'din l-analiżi li wettaq One News. Fost l-oħrajn, Malta għall-ewwel darba irreġistrat l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea, hekk kif din niżlet taħt 3% u l-qatt f'pajjiżna kien inqas minn nofs il-medja Ewropea. Pereżempju, f'pajjiżna kien hawn 7 vakanzi ta' xogħol għal kull persuna li kienet qiegħda tirreġistra mal-Jobs Plus. Dan bil-kontra tas-sitwazzjoni f'Marzu tal-2013 qabel il-bidla fil-Gvern fejn għal kull opportunità ta' xogħol kien hemm 7 persuni jfittxu impjieg. Matul din is-sena wkoll, pajjiżna kellu wkoll l-inqas numru ta' nies dipendenti fuq l-assistenza soċjali, ammont li wkollu ferm inqas minn dak li kien hemm fl-2012. Min barra dan, l-ammont ta' flus depożitati mal-banek minn Maltin jaqbżu ċifra fenomenali ta' 19 biljun euro. Din kienet l-ewwel darba fl-istorja li l-familji f'pajjiżna kellhom dan l-ammont mal-banek lokali, li hi wkoll żieda ta' 125 miljun euro kull xahar meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Matul din is-sena, 9 minn kull 10 karozzi ġodda li nxtraw kienu jniġsu inqas għax ma jaħdmux bi fuel konvenzjonali biss. Wara diversi snin, il-prezz tad-diesel f'pajjiżna ma kienx biss l-orħos fiż-żona euro, imma anke wkoll fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Din is-sena rat ukoll l-aqwa budget fl-istorja, b'allokazzjoni ta' 9.3 biljun euro jew 3 darbit iżjed mill-aħħar budget ta' Gvern Nazzjonalista u madwar kwart akbar mill-ġid nazzjonali kollu li nħoloq fl-aħħar sena ta' Gonzi PN. Min barra din l-allokazzjoni rekord, il-Gvern Laburista xorta waħda kompla jnaqqas il-pis tat-taxxi, speċjalment fost il-ġenituri li jaħdmu. Din is-sena mmarkat dħul rekord għall-ħaddiema. Fl-ewwel 9 xhur tal-2025, id-dħul tal-ħaddiema laħaq iċ-ċifra ta' 7.7 biljun euro li hu 9% akbar mill-ammont ta' dħul osservat is-sena l-oħra. Bir-raġuni ewlenija jkunu żidiet sostanzjali li nataw lil ħaddiema tas-servizz pubbliku wara l-ftehim kollettiv ġdid. Is-sena 2025 lat l-akbar allokazzjoni kapitali għall-enerġija u l-ambjent anke fid-dawl ta' tnedija tal-Viżjoni Malta 2050. Fil-fatt, kważi kwart mill-allokazzjoni kapitali jew 275 miljun euro hi fuq enerġija u ambjent. Ammont sostanzjali huwa l-bini tat-tieni interconnector kif ukoll tisħiħ tas-sistema tad-distribuzzjoni. Is-sena d-dieħla wkoll mistennija jitwettqu numru ta' proġetti ambjentali, kif ukoll mistennija li tidħol fis-seħħ il-kampanja ta' tħawwil ta' iżjed minn 100,000 siġra fuq artijiet u raba privati. Sa dan it-tant, fl-2025, Malta wkoll kisbet punteġġ perfett fl-Indiċi Ewropew tal-e-Government, hekk kif il-livell ta' preparament tal-qalba diġitali kompla jkun ikkonfermat mill-Kummissjoni Ewropea. Dan waqt li l-medja tal-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea kienet ta' 20 punt perċentwali inqas mir-riżultat miksub minn pajjiżna.